presenta al Messiru tale bene tale Spiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba talla u laqda fi Spiritu Santu tkun magħkom il-koll. Miegħek ukoll. Is-sena tajba lil kulħadd ejjew f'dal-momenti. Nibdew din is-sena alla warja wasalna kważi. Għaddejna ħafna minn dan il-ħin ta' dil-ġurnata. Ma jew nibdewha billi nindunaw kemm għandna bżonn. Il-preżenza tagħha fil-ħajja tagħna. U dak li jsir nagħmlu f'dal-momenti, l-iktar mument l-aqwa talba, it-talba tal-Qudiesa, li naqdu fl-imkien. U għalhekk ejjew. Ejjew narfu n-naqsijiet tagħna, għadna kemm spiċċajna sena sħiħa. Ejjew narfu n-naqsijiet li aħna waqajna fihom. Superbja, ir-rabja, l-ġudizzju, nuqqas ta' mħabba, nuqqas ta' sensitività. Żina u passjonijiet, nitolbu maħf. Mulejja alla tiegħi jisobija b'qalbi kollha. Minnu biti ta' ħajti kollha. Jisobija mulejja l-ġenna li tlift u għall-infern irbaħt. Imma fuq kollox jisobija xi rex tgħu offendejtek. Li inti kollok tiba u ħnina. Nħobbok mulejja. Inħobbok fuq kollox. Millum il-qudiem bil-għajnuna mqazza tiegħek. Ma nidnibx qatu qattiżjed. U l-ammur fej dari nidneb. Iżda naħrab dak kollu li dari waqani fit-tnub. Imbaxxu rasna. Intom li qegħdin issikuna. Qed jeħdu sejn fil-qudies. Baxxi rasek. Il-ċivili ħnina tiegħu. Iħenna lina Alla li jista' kollox. Jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Flimkien. U għaxira fil-bidu ta' dil-qudies. Infaħru l-Alla. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewit. U paċi flat l-bnedmin ta' rida tajba. Faħruk, berkuk nadurawk natuk ġieħ. Rodulek ħajra gloria kbira tijak. Mulej Alla sultan tas sema. Alla missi, ta' kollox. Mne? Mulej Alla ħaruf ta' Alla bin il-missi. Inti t-neħħi d-nubiet ta' d-dinja. Xenna lina. Inti t-neħħi d-nubiet ta' d-dinja. Il-qattal ta'na. Inti jiet fulemin tal-missi. Xenna lina. Għax int waħdek qaddis. Int waħdek mulej. Int waħdek il-għoli Ġesu Kristu. Ma l-Ispirtu Santu fil-Gloria tal-Missir Alla. Amen. Il-lumu speċjali qed ninaqdu ma' Marija. Theotokos. Omala. Nitolbuha sabiex takkumpanja ngħi. Mhux biss matul dil-qudiesa. Imma matul is-sena kollha. Il-qudies qed nofrih għal-Ivan Brinkat, Kitty Brinkat u Alfred Frenda. Nitolbu. U Alla, inti rrid li l-imqazza Marija sirhom ibnek u tibqa' verġni. U biha frejt il-bned minn kollha l-ġid ta' salvazzjoni għal dejjem. Għamel inħossu l-qawwa tat-talb tagħha għalina. Aħna li biha l-qajna lil-min tagħna l-ħajja, ibnek Ġesu Kristu sidna li huwa Alla. U miegħek jgħixu jsalta fl-imkien mal-Ispirtu Santu. Għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Noqgħodu bil-qiegħda. Qarim il-ktieb tan-Numri. Il-mulej kellem lil-Mose u qallu, kellem lil-Aron u lil-uliedu għejdilhom. Meta tbirku lil-uliet Iżrael, hekk għandkom tgħidulhom. Ibirkek il-mulej u jħarsek, jixħet il-mulej id-dija ta' wiċċu fuqek u jurik il-ħnina. Iħares lejk il-mulej b'imħabba u jagħtik is-slim. Hekk huma jsejħu ismi fuq uliet Iżrael u jiena nberikhom. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr il-lejla.
اهنا لينا الله ويباركنا. اهنا لينا الله ويباركنا. اهنا لينا الله ويباركنا. يدور الفوقنا الدية تويتشو بشي نعرف فوق الارت رئاتك فوس الجنس كلها السلفاتيوني تيك يمكن. اهنا لينا الله ويباركنا. يتناول جنوس ويعنو بالفرح أشريج البوبل بالسوا والجنوس فوق الارت انت تمشيهم يمكن. اهنا لينا الله اهنا لينا الله ويباركنا. يفهروك البوبل يو الله يفهروك البوبل كلها يباركنا الله وتبزا منه الارض كلها من تعرف اللي يهور في المكين. اهنا لينا الله ويباركنا. أري من لترا تا سان باولا بوستلو للغالاتين خوتي متى وصلت الملية تزمين ألا بات للبنو امويلت من مارا امويلت تحت الليجي بش يفدل الدوك ليوما تحت الليجي بش يكون لادوزيوني تاوليت واشنطن موليت ألا بات لسبيرتو تايبنو في قلبنا يايات أبا مسير وك من تيش زيت السير إصدايبن ويكبن وريتو كل بالغراتسيا تاع الله الكلمه تاع المولاي ردو هاي لله بالويف الافانجيليو Alla fl-moddi kellem l-missirijietna ħafna drabi u bħafna manjeri permezz tal-profeti. Issa f'dal-aħħar żmien huwa kellimna permezz ta' ibnu. Il-mulej ma'kom? Miek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Gloria lilek, mulej. F'dak iż-żmien, ir-rajja marru raġlu u sabu lill-Marija u l-Ġuseppi bit-tarbija minn duda f'Maġdura. Kif raw dan? Bdew jarfu kull ma kien intqal lilhom dwar din it-tarbija. U kull minn semagħhom baqa' mistaġja b'dak li qalulhom ir-rajja. Marija min-naħa tagħha baqgħet tos f'qalba dawn il-ħwejjeġ kollha. U taħseb fuqhom bejna u bejn ruħha. Ir-rajja mbagħad reġgħu lura, isebħu u jfaħru lill-Alla għal kull ma kienu raw u semgħu kif l-Anġlu kien qalilhom. Meta wasal it-tmien jum biex li t-tifel jagħmlulu ċirkonċiżjoni, semmewh Ġesu. Bl-isem li kien taħ l-Anġlu qabel ma tnissel fil-ġuf. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek l-istri. Natfu minnu bejtna. Thank you.
kien il-ħadd li għadda bej wieħed u ieħor fit-tminja ta' fil-ħodu. Wieħed mill-ħbieb tagħna anzjan kien qiegħed jissielet l-isptar fl-aħħar mumenti. Il-kliem li kienu ħerġin minn fommu kienu tlieta. Ġesù, Marija, Giuseppe. U peress li kien muġuħ xi kultant magħhom kienet toħroġ dik l-ajma. Daqgħu t-tminja. U l-ħabib tagħna għadda għall-ħajja ta' dejjem. Il-ħadd li għadda. Il-festa tal-familja mqazza. U llum ftit jiem wara l-ewwel tas-sena. Qegħdin niċċelebraw Marija Omm Alla. Għadna kemm qrajna dan il-Vanġelu fejn ir-rajja marru jaġlu. U sabu lil-Marija, Giuseppi u t-Tarbija. Kemm nixtieq jina wkoll bħal dan ir-raġel Lori. Nagħmel din il-mixja fil-ħajja tiegħi. Fejn insib lil-Ġesù, lil-Marija u l-Giuseppi. Insibhom jakkumpanjawni mod speċjali. Dak li jiena tkun bnejt relazzjoni magħhom matul ħajti. Qegħdin fl-ewwel tas-sena. Il-kelma tal-rappreżentantinna dawn ir-rajja qegħdin jaġlu. Kemm iġa għalhekk tieqa' fuq il-kelma tiegħi jaġlu. Imma kif iż il-jiem u x-xhur u snin qegħdin igerbu. Issa lanqas nieqgħu nindunaw li daqshekk maġla. Hija fil-bidu tas-sena iridu nindunaw kemm il-ħin il-ħajja hija prezzjuża u nużawha tajjeb. Kemm laqtitni l-kelma li qiegħda fil-Vanġelu u sabu. U nagħmel mistoqsija lili u qed nagħmilha lilek ukoll. Inti l-fidi tiegħek qed tgħinek biex tiltaqa' biex issib il-Marija, il-Ġesù. Ma ninsewx dak li Ġesù qalilna min ifittex isib. Kontu tafu li din hija waħda mir-responsabbiltajiet kbar li għandna. Tifel, żagħżugħ, anzjan, marida, waħdek id-dar. Tfittex. Blajnuna tal-fidi lil-Ġesù. Aħna wkoll bħal dan ir-rajja, bħal dan ir-rajja qegħdin għaddejjin maġla mill-ħajja tagħna, minn ħaġa l-oħra, minn inkwiet għall-ieħor, minn sitwazzjoni għall-oħra. Għaddejjin. Imma m'aħniex waħedna. Għax għandna lilu. Meta r-rajja daħlu f'dil grotta, niltaqgħu ma' Ġesù, ma' Marija u ma' Giuseppi, għarfu dak kollu li qalilhom l-ħaġġa. Jisek jiġi momenti meta dak li inti tkun rajt fil-Vanġelu. Jiġi momenti meta inti tifhimhom. Jiena arbieraħ propju għadej maqbad il-Qudiesa Pawlu għalli bdejt xi ħaġa, spiċċajt is-sena u bdejta b'xi ħaġa. Ma kienx xi ħaġa sabiħa. Kien moment ta' prova lija. Imma tlabt. Aftajtu. U f'daqqa waħda isni bdejt inħoss
grazzi nizlin mis-sema. Xejta barra minnha u toqgħod timmaġinaw u l-affarijiet ġew f'posthom u f'qalbiet imma kemmu veru. Il-kliem li jgħidilna Ġesù. Għaftawni. Ma jiddispjaċikomx. Dal-biża kollu għaliex. Tibżaw xejn. Għamlu l-qalb. Jiena magħkom. U f'din il-mixja ta' din is-sena, il-Knisja qed tippreżentanna lil Marija. U mala għamna. X'hemm nisba meta tibda is-sena? Mhux waħdek. Ma madin il-mara, madin l-om, u malla, u għamna. Tigwidana, tmexxina. Il-Vanġelu jgħidilna sentenza interessanti ħafna fuq Marija. Marija minnaħa tagħha baqgħet tosf qalba dawn il-ħwejjeġ kollha. U taħseb fuqhom bejna u bejn ruħha. Tos u taħseb. Tos. Għaddit minn ħafna diffikultajiet. Jekk inħallsu ftit fit-tqala tagħha kif weldet. Il-mixja li kellha tam, kellha ħafna. Xi taqala. Imma meta qed tgħid tos, kienet tos il-grazzi kollha li Alla qed itiha. U jien għandur lejk u ngħidlek. Tos il-grazzi li qed jibgħatlek għarafhom. Għax xi kultant laqas biss jgħaddilna minn moħħna. Mhijiex grazzja li inti ħaj. Mhijiex grazzja li inti rċevejt il-fidi. Mhijiex grazzja li inti bħalissa qed tuħu sehem fil-quddiesa qed titlob. Mhijiex grazzja. Mhijiex grazzja ftit momenti oħra li inti tista' tagħmel tqarbina tax-xewqa fejn tistieden li Ġesù jiġi ġo fik. Mhijiex grazzja. Oss il-grazzja. Hekk kienet ħobtejt Santa Teresa, Madre Teresa ta' Kalkata. Li tara fil-grazzi li l-mulej ikun qed jagħtik trod ħajr. U jiena qed ngħidlek fil-bidu ta' din is-sena u ngħid lili wkoll. Oss. Oss bħalma kienet tagħmel Marija, oss f'qalbek. Ara il-grazzi kollha. Tipprovax titfal ħarsa tiegħek f'dak li qed itaqlek, dak li weġġak. Imma ara f'kollox. Imma barra li tos, Marija kienet taħseb. Bej dawn berruħ dak kollu li kien għaddej, tirrifletti. Għadha kemm għaddiet sena. Tafu xkun irid Ġesù minnha. Mhux li ma tagħmilx żball, mhux li ma tagħmilx ġnubiet, għax jaf li aħna bnedmin, jaf li aħna tajfin. Imma li titgħallem. Tos tirrifletti u tgħid il-ħaġa ma nerġax nagħmilha. Dak il-kliem dik is-supervja li jien ħallejtha toħroġ u ġabet ħafna ħsara, ħa nitgħallem minnha. Ma nerġax nagħmilha. Dak it-gergir li jiena qed ħa nipprova noħroġ minnu. Dak il-ġid li jiena għamilt u rajt il-frott. Nitgħallem u nerġa' nagħmilha. Dak it-talb li jiena għamilt. Fil-bidu tal-quddiesa semmejt il-ħabib tagħna Lori Caruana. Kien ħajjat, anzi biex inkun eżatt, kien għallim tal-istudenti, jallimhom iħitu il-libsa, il-ġlek, imma fħajtu.
tal-li meħit libsa oħra. Dik il-libsa lil-ġieva fil-mamudija tiegħu. Ilbsu lil-Kristu. Dik il-libsa. Dik. Dik il-libsa tiftaħlek il-bieb għall-eternità miegħu. Fejn hemmhekk dilhom tagħna. U mala tkun qed tistennik. Mhux hekk nitolbuha fit-talba. Itloba lina mit imbin issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Iżmien għaddejja. Nożżu f'qalbna dak kollu li jkun għaddejja. Nirriflettu. Imma naħsbu f'dak il-mument fejn jiena u inti jgħidu naslu. Biex flimkiema din l-om. Għax inkunu verament ħallejni għatmexxina. Tipprepara għandna t-triq għall-eternità ma' bena. Ġesu. Ikun infaħħar. Ġesu Kristu. Ejjem ikun infaħħar. Waqt li qed nisma' it-telefon idoq biex intom twasslu l-intenzjonijiet tat-talb tagħkom. Ejja f'dal momenti. Nemnu fit-talb. Nemnu. Alla tagħna jest li jilqa t-talb tagħna. Meta jkun talb sinċir, talb il-qalb. Nitolbu. Sabiex f'din momenti fil-bidu ta' din is-sena. Nibdew dan il-vjaġġ b'kuraġġ kbir. Nitolbu sabiex bis-sigurtà f'Alla nelbu l-bisa. Qed nitlob għalikum. Għaddejtu minn esperjenzi ta' firdiet u ta' weġgħat. Ħallu l-Ġesu jitfa' l-id tiegħu fuq il-ferita tagħkom. Ħalluh, fiċċuh, ħossu dak in-nar tal-imħabba tiegħu. Komplu għamlu t-talb tagħkom. Għal-ħajjin, għal-mejtin, imma ftakru. L-iktar ħaġa ħżiża li għandna hija r-ruħ tagħna. Żommuha safja u nqazzuha. Wassal dawn it-talbiet, Marija, minn idejk għall-leben divin tiegħek, Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. U flimkien bil-wieqfa. Nagħmlu l-isqarrija tal-fidi tagħna f'din il-ġurnata, l-ewwel ġurnata tas-sena.
jiena nemmen falla wieħed il-missili jista' kollox. Li ħalaq is-sema u l-art. Dak kull li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdin jitgħalla. Imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla daw minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-missieru biħsar kollox. Niżel mismewiet għalina l-medmin u għal-fidwa tagħna. Ħalġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu Marija Veġni u sar bniedem. Salbu ħalina. Bata ta' Ponzu Pilatu mietu difnuħ. U fit-tielet jum qam imbelewis kont il-kotba mqazza. U tal-assama. U qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq minn ħajjin u minn mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Fl-Ispiritu Santu mulej li għad il-ħajja. Li ġej mill-missieru mill-liben. Meqjum weġġa fl-imkien mal-missieru mal-liben. U li tkellem fom il-profeti. F'Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika. Nisqarmu mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet. Nistenna l-qamu mill-nwiet il-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ngħaddu għall-offertorju. Bilek jint mu li għala tal-ħolqin kollu. Għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li għedin nofru l-ek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina. Il-ħobs tal-ħajja. Nbierek. Alla għal-dejjem. Għal-dejjem. Bilek jint mu li għala tal-ħolqin kollu. Għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li għedin nofru l-ek. Frott tad-dili għaw xogħol il-bniedem li minnu sir għalina xorb tar-roħ. Imbierek Alla għal-dejjem. Għal-dejjem. Il-qanu mu li għala tagħna. Qum li wnied ma' quddiemek. U għamel kun jogħġbok das-sagrifiċċ li sejri nofru l-ek. Naddafni mulej miħżuniti u d-nub tiegħi neħħilili. Tolbu ħuti sabiex dan is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom. Ikun joġob il-Alla l-Missier u li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifieru l-glorja ta' ismu. Aħ tiġi t-tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħi. U Alla. Int fi tjubitek tibda kull ġid u twaslu fil-milja kollha tiegħu. Għamil li aħna niċċelebraw il-festa tal-imqazza u malla. Inħossu l-ferħ tal-grazzja li inti tiżra fina. U nitennew bil-frott kollu tagħha. Bi Kristu Sidna.
Amen. Il-mulej ma'kom. Miek ukoll. Nerfu qlubna l-fuq. Nerfawhom li l-mulej. Niżuħa il-mulej għal tagħna. Hekk sewwew xieraq. Sewwew xieraq tassew mulej mis-sirqa disa li tadejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita salvazzjoni tagħna li dejjem ukollhom kien irodulek ħajr. Kun faħruk. Imberkuk. Kun xandru l-kobor tiegħek fis-solennità tal-maternità ta' Marija Denvexni. Li nislet il-liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. U bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita tat li d-dinja ddaw ta' dejjem, Ġesu Kristu sidna. Biħi faħru l-kobor tiegħek l-anġli. Imuk id-dominazzjonijiet jittredu qudiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smewit mas-serafin u l-qawwiet tas-sema. Fl-imkiema tagħhom il-qan nitolbu kit-tifir tagħna waqt li bil-qima. Intellulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwitu l-għadem li hija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewwit. Mbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smewwit. Fil-bidu ta' din is-sena. Qed nistiednu lilek, Mulej Ġesu. Ejja fostna. Qed nixxenqu għalik. Ġesu maħbub. Ejja wsaltan fuq il-Knisja tiegħek. Tant għandna bżonn. Qaddis tassew int mulej. Inti l-għajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti. Bil-barka tal-Ispirtu tiegħek. Biex isiru għalina l-ġisem. U d-dem ta' sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati. Ħalħobs, rat il-ħajr, qasa. Tali dixxipli tiegħu qal. Ħudu. Kulu l-kol minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata lejku. Walla tiegħek jiena nħobbok u nadumek. Ekku kol wara li kleħal kalġi. Reġarat il-ħajr. Tali dixxipli tiegħu qal. Ħudu. U xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi. Tal-patti ġdid li jibqal tiegħek. Id-demm li jxerri talikom huwa l-ħafna. Għal-maħfra ta' d-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Thank you.
szereten, jen értsna frélek. Itt demlizjet preciós, taliben de vintják. Flim kémal udis kallam. Leszéjér is ír, most beszélom, emma matul de nissana kallam. Fiddinja kallam. Għal-konverzjoni tal-metimbina għal-morda kolla u għal daw kolla li qed jieħdu sehem fil-qudisa għandi l-ħaġġ għall-irwieħ tad-dinja kolla. Għalli l-ebda qatra ta' demmek tinxtere tal-xejn. Aħna nqiemu l-preżenza qadisa tiegħek quddiemna. Dan huwa l-misteru tal-fidi tagħna. U nħabbru mew tiegħek mulej. Xandru bil-fehl qawmin tiegħek. Istennew sama tiġi fil-glorja. U għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u qamin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Rodulek ħajn tal jogħġbok tilqanawn u tiemek biex naqduk. Miċċu kont għandna nitolbu l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed. Lina li neħdu sem il-ġisem u t-tem ta' Krista. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franċisku. Mala ċisqof ta' Charles l-isqof Joseph li qed jgħinu mas-saċerdoti mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Dawk li semmejna, dawk li huma l-qalbna, mis-sirietna mejtin. Familja Brinkat. Evan u Kitty. Alfred Frenda. Lori Caruana. Tony Boy. Tħallum u dimek fil-daw ta' s-sebtijak. Xajna lina l-kon jitulbuk u għatina u koll il-wir tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien ma' Marija l-veġni mqazza. U ma' l-għamna. Ma' San Giuseb. Ma' San Paul mis-sirna. Ma' l-qaddisin protetturi kolla tagħna. Li jiexu fil-biberija tiegħek sa' mill-bidu tad-dinja. Għamilli magħhom infaħruk u nsebħuk. Ġesu Kristu. Ebnek. Bi Kristu. Ma Kristu. Fi Kristu. Jiena talilek Alla missilli tista' kollox. Flimkiema l-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja. Għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. U flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu stess. It-talba tal-missierna. Sirna li jinti fis-smawiet. Jitqaddes ismek. Tiġi saltnatek. Ikun li tritin kif is-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina għallu. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lill-minuħati għalina. La daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fiż-żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub. Imħarsa minn kull inkwiet. Aħna li nistennew u nittamaw
Elena u l-mitxja ta' salvatur ta'na, Ġesu Kristu. Għaxtijek s-salfna l-qawwa u l-glorja l-dej. Mulej Ġesu Kristu li għetil apostli tijak. Inħallilkom s-slim. Natikom s-slim tijaj. Tħarris li t-nobietna. Iżda ħarris li l-fidi tal-knissja tijak. Għatija s-simu laqda li jinti trid fija li teħxu s-salta. Għal-dijem ta' dijem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dijem ma'kom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xuxxejn. Ġisem fl-imkien ma' dijem ta' Sidna Ġesu Kristu. Ikun iswolna set qarbnu bihom għal-ħajja ta' dijem. Amen. Ħaruf tal-la. Tneħħilnu bijiet ta' dinja. Ħinna lina. Ħaruf tal-la. Tneħħilnu bijiet ta' dinja. Ħinna lina. Għaruf tal-la, neħidnu bejt ta' dinja, għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu li tħolbak. Li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tijek, ma tkunx ta' kundanna lija. Iżda feħnina tijek tuna lija l-ħassin u l-fejqan ta' ruħi u ġismu. Danu Ġesu, danu l-ħaruf tal-la. Danu għadak li neħħidnu bejt ta' t-tinja. Xin jaħna mistiedna di l-ikla għad-disa. U lej ma jistolix li t-tħol ta' t-saf tijie. Zdejt kelma wahda. U ruħi tkun imfejqa. U l-lum. Mhux biss l-ewwel ġurnata tas-sena. Ma l-ewwel ġimgħa tax-xahar. Marbutin magħha. Indulġenzi plenarji. Għalhekk jiena nħeġġek f'dal mumenti biex din il-qudisa li inti smajt u ħadsem fiha verament tossa. Biex inti li qed tagħmel it-qarbina tax-xewqa għamilha b'ħeġġa kbira. Araf kemm importanti l-indiema ta' dnubietna li niċħad dak kollu mhux tagħna u nieħu deċiżjoni biex ma naqax fih. Għamel ix-xewwa. It-qarbina tax-xewwa. Stieden il-Ġesu jiġġiġu fik. Għarfu. Ożżu bħal ma kienet tagħmel Marija. U waħseb dak li għandek ġo fik. Il-ġisem ta' Kristu. Amen.
Kristis. Ġi semta Kristu salvani. Temta Kristu wisqini. Ilma tal-kussat ta' Kristu qassemni. Passjoni ta' Kristu sabbarni. O Ġesu ħanin ismani. Fil-pjagi tiegħek aħbini. Ħalini qatt nifirret minnek. Fil-għadu ħażin ħarisni. Fis-sija ta' mewti sejjaħli. Ġe waħdanek il-qani. X'malanġlu qaddisin tiegħek. Nfaħrek. Għal dejjem ta' dejjem. Jiena mitna bniedem. Nġeddet fidejk jew immakulata. Il-wedid tal-mamudija tiegħi. Jiena niċħad is-Satan. Niddeċidi li nimxu wara Ġesu Kristu ktar meqrib minn qabel. Marjam. Jiena nagħtik qalbi. Jekk jogħġbok qabada bin-nar tal-imħabba l-Ġesu. Għamilha dejjem iktar attenta għaliex billi għandu għall-imħabba u għall-irwieħ. Sum il-qalb tiegħi fil-qalb safja tiegħek. Biex bekk inkun nista' nħobb il-Ġesu lill-oħrajn bl-imħabba perfetta tiegħek. Marija. Jiena nafta kompletament li nnifsi lilek ġismi u ruħi l-ġi tiegħi kemm interjuri f'kollha esterjuri. U anke l-valur tal-ġi tal-azzjonijiet tajba tiegħi. Jekk jogħġbok. Għamel jiena b'dak li jien dak li għandi. Kun dejjem nogħġbok. Ħallini nkun fil-qalb immakulata mimlija ħnina tiegħek. Strument fidejk. X'kun nista' nagħti l-akbar glorja l-Alla. Jekk naqa', ħudni lura Ġesu. Aħsinni fid-demm u l-ilma li joħolġu mill-kussat ta' Ġesu. Ejni biex qatt ma naqta' qalbi mill-għajn tal-ħnina u l-imħabba tiegħu. Flimkien miegħek huwa immakulata. Int li dejjem tagħmel rida t'Alla. Inni naqgħod miegħek fil-konsagrazzjoni perfetta ta' Ġesu. Kif offra lilu nifsu fl-Ispiritu lill-Alla l-Missier għal-ħajja tad-dinja. Amen. Sammi kiel Arkanġlu. Tħolerina fit-taqbida. Kun int lajnuna. Nuna tagħna kontra l-ħażen. Nassiex tax-xitan. Irażnu għalna torbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan. U l-Ispirit iżina l-oħra ġerew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Infakrukom li ftit momenti oħra ġifiri għal-ħabta ta' 8:30 aħna nerġgħu nintaqgħu flimkien fejn hemmhekk neġa' nagħmel ħsieb żgħir anke fuq il-ġurnata tal-lum l-ewwel tas-sena u mbagħad inkunu nistgħu nisimgħu lilkom ċemplulna ħalli mbagħad għall-ħabta tal-10 nofs inkunu qegħdin nagħmlu l-adorazzjoni tagħna fejn ingħaqdu flimkien nadoraw il-Ġesu. Mo speċjali llum bit-talba tar-Rosario fis-solennità ta' Marija Omala.
għal dawk li kunu qegħdin isegwu naħna wkoll li nkunu ġerament bħalma sejrin nkunu nhar il-Ħadd fil-sitta ta' filgħaxija nkunu qegħdin nagħmlu qudiesa fil-ċentru ta' Sant'Andrija, il-Knisja dedikata tas-Salib imqaddes, il-Ħadd sejrin nitolbu mod speċjali ta' ġufni, ċiklista, Mister Żbalis Mokkit, fejn qiegħed kellu disgrazzja, qiegħed lajtiju, almenu kien lajtiju, issa ma nafx hekk baqax, u sejrin nagħmlu talb speċjali għalih. Fil-Knisja, ċentru ta' Sant'Andrija ħaż-Żabar. U kull nhar ta' erba' nkunu wkoll fil-parroċċa tal-Erendi ta' Santa Marija fis-sitta u nofs il-qudiesa wara dejjem nagħmlu mument ta' adorazzjoni. Nitolbu. Kolna ferħana mulejt qarbinna bis-sagrament tiegħek. Għamel li din it-qarbina tkun tiswilna l-ħajja ta' dejjem. Lilna li għandna x-xorti li nistqarru l-Imqazza Marija dejjem veġni hija omm ibnek u omm il-Knisja bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Imbaxxa rasna. U l-ċiefu. Il-barka. Li qrajna l-lum. Ibierkek il-mulej u jħarsek. Jixħat il-mulej dija ta' wiċċu fuqek u jurik il-ħnina. Iħares lejk il-mulej bimħabba. U jagħtik is-sliem. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Baxxa rasna. Iberikna. Fl-isem tal-Misier u tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Morru wejxu fil-paċi ta' Kristu. Uddu ħajr il-Alla. Tinsewx nerġgħu narawkom fit-tminja u nofs. Għal dawk li ma nintaqgħux magħhom jiena nagħtikom l-isbaħ xi mqatt għal din is-sena. Is-sena t-tajba. Mimija riesq u barka ta' Ġesu li qiegħed. Hi, Foster.